Il-Milan Expo ma servitx biss biex Malta tippromovi diversi aspetti mill-kultura Maltija, iżda servit ukoll biex tinħoloq opportunità għall-intrapriżi Maltin biex jimirħu fis-swieq internazzjonali. Fl-ewwel sejħa pubblika mmexxija minn Trade Malta, din l-inizjattiva bejn il-Gvern Malti u l-privat ħadmet sabiex il-kumpaniji bbażati f'Malta ikunu jistgħu ibijaw is-servizzi u l-prodotti tagħhom lil hinn minn xtutna u bekk jikbru fuq skala internazzjonali. Dan billi saru kuntatti biex kumpaniji lokali iltaqgħu ma' investituri Taljani, ħafna minnhom ġodda għal Malta. David Kurmi, chairman ta' Trade Malta, fisser kif ir-riżultati tal-ħidma ta' Trade Malta fl-Expo f'Milan huma inkoraġġanti ħafna. Konna 25 meeting, prinċipalment ma' ditti Taljani li qed juru interess kbir fis-servizzi u fil-prodotti Maltin minn kull settur, u dan huwa l-interessanti li għalkemm l-Expo għandha tema l-interess li qed nirċievu huwa qed jiġi minn kull settur. Kurmi saħaq li minkejja ċ-ċokon ta' pajjiżna hemm interess kbir fis-servizz u l-prodott Malti, prinċipalment fil-qasam tas-saħħa, tal-ICT u l-istampar. Id-delegazzjoni Maltija inkludit rappreżentanti b'esperjenza fl-esportazzjoni minn KSI Malta, Gutenberg Press, Siemens Farsis u Logix Creative. Magħhom inaqdu wkoll rappreżentanti mill-Kamra tal-Kummerċ u mill-GRTU. Franco Portelli mill-Gutenberg Press saħa li okkażjonijiet bħal dawn għal kumpaniji privati Maltin li jesportaw huma rari ħafna. Li ħajjarni kien il-fatt li aħna bħala pajjiż kumpanija privata Maltin li jesportaw, okkażjonijiet bħal dawn huma rari ħafna. Allura qegħdin hawnhekk illum, waħda biex niċċelebraw l-Jum Malta fi fiera l-ikbar fiera internazzjonali tista' fid-dinja. Kif ukoll niċċelebraw il-ħaddiema Maltin u l-prodott Malti. Il-ħidma ta' Trade Malta tkompli lil hinn minn din l-inizjattiva. Kemm xi esportaturi ta' xi prodotti jew servizzi li jixtiequ li innaqgħuhom ma' counterparts tagħhom hawnhekk, dak huwa servizz li qed tagħti Trade Malta u m'hemmx għalfejn jistennew business mission oħra biex tiġi hawnhekk.